Kemm jingburi b'kemm irnexxielu jimxi l-pajjiż u l-poplu f'dawn l-aħħar snin bidliet li n-nies iħossuhom fil-bwiet tagħhom u anke f'nifsihom. Dan grazzi għal dak li qed jagħmel dan il-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt l-indirizza l-ewwel attività politika għal din is-sena. Mhux biss waslet l-ewwel konsenna ta' gass, imma din il-ġimgħa kellna l-clearance mill-Unjoni Ewropea għal proġett ta' enerġija li qed ibiddel wiċċ il-pajjiż għat-tajjeb għal dejjem. Muscat qal li fil-waqt li l-Gvern ma jistax jippubblika kuntratti li saru taħt amministrazzjoni preċedenti bħal tal-lottu tal-privatizzazzjoni taċ-ċilindri tal-gass u partijiet sostanzjali mill-kuntratt dwar l-ajruport għax il-mod ta' kif sar il-ftehim jagħti lok għal segretezza, dan il-Gvern jaħdem mod ieħor. Allura fil-waqt li ħadd ieħor jippredika it-trasparenza, aħna wettquha it-trasparenza għaliex nkunu l-ewwel Gvern illi ħajkun ippubblika il-kontratti kollha maġġuri tiegħu. Tkellem ukoll dwar ta' bidli oħra li daħlu fis-seħħ sissa wara li l-Gvern ħad deċiżjonijiet li ħadd ieħor mhux biss ta' qalbu li jieħu imma saħansitra jipprova jfixkilhom. Li kieku gvernijiet li jaħsbu biss fiċ-ċiklu elettorali jgħidlek jien jinteressani sa sena u nofs oħra x'jiġri wara u mbagħad naraw. Le, dan huwa Gvern li jritu li jinteressaħ x'ħajiġri 10-15 sena oħra. Dan huwa Gvern li huwa responsabbli. Ir-responsabilità illi iġġibek illi taħseb mhux biss fil-lum u fada imma f'pitpitada. Bidliet bħal riforma tal-ħinijiet tal-ftuħ tal-ħwienet li fi kliem il-Prim Ministru hija bidla ta' sens komun. Bidla oħra importanti li ddaħlet hija dik fir-regolamenti tax-xorb u s-sewqan li minkejja li forsi ma tinżilx tajjeb ma' kulħadd għandha lan li ssalva l-ħajja ta' ħafna. Nitilfu l-voti, nilfuhom kemm hemm bżonn. L-aqwa li ma ntilfux aktar ħajjiet b'mod irresponsabbli f'dan il-pajjiż. Joseph Muscat sostna li fuq kollox dawn huma l-bidliet li verament jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies mhux biss fl-immedjat imma snin li ġejjin. Imma dawn huma l-aktar affarijiet importanti, dak li ħajolqot lil poplu Malti wawċi ta' kuljum minn issa l-qudiem.